Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U disa nofruha għall-irwieħ ta' Ġorġa Mikallef u Mariġwan Borġ. Nilqawkom fis-santwarju ta' Marija, fid-dar tagħha, minn fejn hija tagħmmar sultana tal-qlub tagħna. U nilqgħu mhux biss lil preżenti imma l dawk li huma preżenti virtwalment permezz tal-komunikazzjoni soċjali. Bħalissa jkun hawn diversi nies speċjalment l-immigranti tagħna illi jkunu isegwuna. Ma ninsawx l-immigranti ta' Melbourne fis-santwarju ta' Bacchus Marsh illi jagħmlu dawn l-erbagħat ukoll b'devozzjonijiet permezz ta' s-saċerdot tagħna Monsiur Beneditt Camilleri li jaħdem ħafna biex ixerred din id-devozzjoni fost l-immigranti tagħna. Nsellmulhom mill-qalb u nistednuhom jingħaqdu magħna f'dan is-sakrifiċċju ewkaristiku li fih nagħtu tifħir lill-Verġni Marija permezz ta' Bina Ġesu. Illum għandna talb speċjali għal waħda persuna li se tagħmel operazzjoni llum barra minn Malta. Nitolbu għal saħħet il-Papa biex ikompli jiġi l-qudiem aħna għandna dmir morali nitolbu għalih tant ferraħna bil-preżenza tiegħu. U nippreżentawlu lil morda kollha llum persuna oħra tiela l-Ingilterra biex jibda kura speċjali, nitolbu u niftakru fih u nżommuh fit-talb tagħna. Żidu wkoll l-intenzjonijiet tagħkom u npoġġu kollox fil-qalb tal-Verġni Marija. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija den Verġni, l-anġeli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina nitolbu. U Alla permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek rittati jislimu l-paċi lill-bnedmin bl-interċessjoni tal-Verġni Imqaddsa Marija għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem dejjem maqudin flimkien b'imħabba taħwa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għażluli malajr lil Barnaba u lil Sawl. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalem reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antiokkja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba, Xmun li jgħidulu Niger, Luċju minn Ċirene, Maħanten li kien trabba ma' Erodi t-tetrarka u Sawl. Darba u waqt li kienu qegħdin iqimu lill-mulej u jsumu, l-Ispirtu Santu għalilhom: għażluli malaj lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, għedu jdejhom fuqhom u batuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu niżlu sal-Ekweja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru.
Meta waslu Salmanina bdew ixandru il-kelma ta' Alla fis-sinagogi tal-Lut. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jarfu fuq l-art triqatek fost iġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jitennew il-ġnus u jgħannu bil-ferħ għax triġi lil popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jienu d-dawl li ġejt fid-dinja il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu olla leħnu qal min jemmen fija jkun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni u min jara lili jkun qiegħed jara lil min batni. Jiena hu id-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux jiena ma nagħmilx ħaq minnu għax jien ma ġejx biex nagħmel ħaq mid-dinja iżda biex insalva d-dinja. Min imaqdar lili u ma jilqax kliemi hemm min jagħmel ħaq minnu il-kelma li jienet tkun ili tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għaliex jien ma jitċemm minn moħħi imma kien dak li batni jiġifieri l-missier li ordnali x'ngħid u nitkellem. U jien naf li l-ordini tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qal li l-missier. Il-kelma tal-mulej. Kif ħabbarnilkom fl-ewwel erba' f'dawn l-erbgħat li ġejjin se nirriflettu bil-mod u bil-kalma id-diskors li għamlilna il-missier tagħna il-Papa Franġisku fi żjara grazzjuża illi kellna fis-santwarju tagħna fil-bidu tax-xahar l-ieħor. Hija grazzja kbira minn Alla. Kemm hawn pajjiżi illi qatt ma raw li l-Papa jirfes fuq arthom u aħna għal grazzja tal-Alla m'hemm l-impenn ukoll għax mhux biss li nċaxpu li niftaħlu li aħna fost il-pajjiżi li l-Papa żar imma narawx għalinna u x'qed jistenna minna. Għalhekk kienet idea sabiħa tal-mexxej ta' dan is-santwarju Fadir Ġeri illi f'dawn l-erbgħat li ġejjin nirriflettu, nomodu, nixtarru il-kliem li ħallilna il-Papa hawnhekk f'dan is-santwarju għażejż. U napplikaw fid-dawl tal-kelma li tixxandrilna illum għadna kemm smajna fl-ewwel qari tal-lum jibda propju l-Atti tal-Apostli jibda propju b'dal-kliem. F'dak iż-żmien il-kelma tal-Alla baqgħet tikber u toktor. Għaliex din l-importanza kollha? Kultant hemm għaliex il-Knisja tagħti din l-importanza lill-kelma tal-Alla. Il-Knisja tagħti l-importanza lill-kelma tal-Alla għax il-kelma tal-Alla hija waħda mill-preżenzi tiegħu fostna. Fl-Antik Testament x'kienu s-sinjali tal-preżenza ta' Alla? Kienet l-arka illi kienu jġorru l-Leviti. U x'kien hemm ġo fija l-arka? Kien hemm il-bieqja mimlija bil-manna tad-deżert għax sinjal tal-providenza. Kien hemm biċċiet mitwavel tal-liġi illi Alla ta' lil Mosè
Allura kien hemm ir-rieda tal-Alla l-poplu tiegħu u kien hemm il-virga ta' Aronne illi bija ħabbat fuq il-blat u ħareġ l-ilma u temmew il-merħliet u n-nies fid-deżert u feraq il-baħar l-aħmar bija Musè. Issa llum preżenza ta' Alla hija il-kelma tiegħu. Waħda mill-preżenzi, għat-tieni preżenza hija il-proxmu huwa jiena u int li rridu nkunu preżenza tal-Alla, u t-tielet hija din l-Ewkaristija li din niċċelebraw. Ftit mumenti ieħor Ġesu jiġi preżenti bil-ġisem u d-dem tiegħu. Għalhekk il-kelma tal-Alla irridu nagħtuha importanza u irridu nagħtuha widen. Kultant inti tisma' ħafna kliem u ma tagħtix każ x'inhu għaddej. Tkun fi pjazza fil-festa bil-kemm nisimgħu lil xulxejn ajjat ta' banda mortali ħsejjes ma nisimgħux aħna ngħidu lil xulxejn. Imma l-kelma tal-Alla tipprevedi s-silenzju tal-moħħ u tal-qalb. Jekk ma jkunx hemm is-silenzju tal-moħħ u tal-qalb, il-kelma tal-Alla mhux ħadd tinżel fil-qalb tagħna. Araw in-nies li laqgħu il-kelma nsibu l-Antik Testament, nsibu l-Ġdid Testament, kollha nies li waqfu għalfejn biex jisimgħu il-kelma. U eżis, aħna dejn tagħna tal-pellegrinaġġ kun nhar Terba huwa waqfien. Huwa interruzzjoni mill-ħajja ta' kuljum. Palissa importanti li meta nidħlu minn dak il-bib il-ġewwa ngħidu l San Filippo kif kien jgħid l-ħsibijiet tiegħu. Ħsibijiet tiegħi joqogħdu barra. Jien dieħel biex nitkellem mal-mulej. Narġa' niltaqa' magħkom x'in noħroġ minn dan il-bib. Hekk irridu ngħidu lill-mulej. Irridu ngħidu bħax kien Samweli, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U aħna nirriflettu u nomodu u nixtarru fejn qalilna il-Papa biex nisimgħu il-kelma. Fid-diskors tiegħu, jien dak iħin ma nnotajtix imma wara x'intaqrah tinnota, il-Papa hawnhekk quddiem is-santwarju qal 7 darbiet juża l-frażi għax il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. U jtemm dan id-diskors billi fl-aħħar jgħidilna il-Madonna dberikkom u isseħibkom fl-evanġelizzazzjoni. Mena kelma komuni għal dawn iż-żewġ sentenzi hija tevanġelizza u evanġelizzazzjoni. Minn fejn ġej mill-kelma Vanġelu. U l-Vanġelu minn fejn ġejja mill-kelma Griega Evangelion illi tfisser aħbar tajba. Imma jekk jiena u int smajna l-kelma tal-Alla illum, imma ma laqtitniex, mhix aħbar tajba, kif se nevanġelizzaw? Ibda minni, kif se nevanġelizzaw? Jekk ma tolqotniex il-kelma tal-Alla u tmiss l-korda tal-qalb tiegħi u ngħid kos kemmu veru dan li qed jgħid l-Evanġelista llum. Jekk l-Ispirtu Santu ma jixerx dik il-ġamra ta' nara li mħabba Alla, jien x'ħan qassam lil ħadd ieħor. L-evanġelizzazzjoni mhux dik. Illi tqassam, taqsam, tixxerja biex inkunu iktar speċifiċi. Tixxerja dak li int laqat minnu mill-kelma tal-Alla. Allura aħna nieħdu pjaċir u tolqotna u tibnina meta nisemgħu xi wieħed imġarrab jgħid jien ta' fejn insib is-Serħan Fader quddiem il-Madonna ta' Pino. Hemmhekk jgħaddi l-inkwiet kollu tal-ħajja. Għax immur hemmhekk quddiem il-Madonna niftaħ qalbi magħha nibki bikja u nħoss faraġġ ġo qalbi. U inti tgħid jien għax m'għandix inħoss hekk ukoll. Jien għax ma noqgħodx bħal dik il-persuna fil-kwiet nisma' l-Verġni Marja tarġa' twassal li l-kelma. U wara li twassal li nagħmel bħal ma għamlet xi nirċivit il-kelma mill-Anġlu x'għamlet tiġri għand Eliżabetta. Ma għadix tgħid ma ħajwassalni jien fl-istat tiegħi tevanġelizza. B'entużjażm l-evanġelizzazzjoni mhux titfa' l-kelma bla doċċ, imma titfa' l-kelma b'konvinzjoni. Konvinzjoni msieħba bla email. Għax evanġelizzazzjoni vera hija ippruvata mill-email tagħna. Inutli jien nippritka imbagħad fil-ħajja tiegħi nagħti xhieda kontrarja. X'iswa li jien nagħmel pritka sabiħa fuq l-evanġelizzazzjoni fuq il-kelma tal-Alla,
imbagħad lili tarawni nagħmel il-kontrarju ta' dak li qiegħed inxandar. Allura il-koerenza, l-integrità tal-kelma ta' ħajjitna, speċjalment imdawla mill-kelma tal-Alla, dik hija obbligatorja għall-bniedem għan-nisrani. L-aħħar ħaġa, l-impenn tagħna. Fil-parroċċi llum jeżistu diversi gruppi ta' formazzjoni, speċjalment għandna dik li tissejjaħ il-lezzjo divina, lezzjoni tal-Alla. L-isqof tagħna Anton Tewma huwa mgħallem f'din il-ħaġa u qed iwaslilna ħafna tagħlim sabiħ. Veru li mhux dejjem nkun nistgħu nattendu personalment għal dawn il-laqat fil-Randan kien jagħmilhom fil-Knisja tar-Rajiet Tajjeb is-Sibt fl-għaxija. Illum wara lejt qed jagħmilhom hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu il-Ħadd fl-għaxija. Bil-komunikazzjoni li għandna u għall-grazzja tal-Alla u tieħu pjaċir ħafna anzjani llum jafu jidħlu f'dawn il-mezzi ta' nistgħu nisimgħu lir-Rai tagħna ikellimna u jaqsam magħna kif laqtitu il-kelma. Kemm importanti. Illi r-Rai tagħna mhux biex nisimgħu kultant f'xi pritka ta' xi festa, imma li jaqsam magħna kif laqtitu il-kelma, speċjalment il-kelma li xandrilna l-Knisja nhar ta' Ħadd. Ejjew nagħmlu impenn illi il-kelma tar-Rai tagħna u jisma' u jgħid Ġesu jgħid il-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Imma jien nagħmel mistoqsija ħalli nisimgħu leħnu jew maħniex. Allura għandna ħafna fejn nisimgħu il-leħen tar-Rai tagħna, speċjalment l-isqof ta' din id-djoċesi, nisimgħu, nixtarru u naqsmu u nevanġelizzaw. Il-Papa għamlilna dan l-impenn. Il-ferħ tal-Knisja u li tevanġelizza. Il-ferħ tagħna hawnhekk li niġu hawn ikun illi noħorġu minn dil-Knisja, niftakru f'xi ħaġa sabiħa u nixxerjaw ma' dawk li huma madwarna ħalli nkomplu nwasslu is-saltna ta' Ġesu. Hekk tieħu pjaċir bina il-Verġini Marija ikun infaħħar Ġesu Kristu. U billi wifqa u nagħmlu dal-ħsibijiet tagħna talba lill-Verġini Marija. Fil-waqt li nerġgħu nirringrazzjawk Missier Qaddejs illi f'din l-art qaddisa tassew qaddisa. Battinna għat-tieni darba il-Vigarju ta' Kristu fuq l-art mhux biex biss nifirħu bil-preżenza tiegħu, imma biex napprezzaw il-kelma ispirata mill-Ispirtu Qaddejs tiegħek. Tina l-grazzja illi f'daw l-erbat li ġejjin din il-kelma nożżuha, nħadnuha f'qalbna, nixtarruha u nwettquha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex tagħmel minna minkejja id-djufija kbira tagħna, minkejja d-dnubit tagħna, minkejja s-supervja tagħna, minkejja l-eluq tal-qalb tagħna, minkejja l-fraġilità umana tagħna, imma tagħmel minna strumenti ta' tħabbejr ta' din il-kelma f'dinja dejjem iktar sekularizzata. Nitolbu. Tina il-grazzja li ma nagħtux widel nix-xitan li jgħidilna kollu għal xejn, dan kollu għal xejn. Ma tkomx għalfejn titħabtu għax jien nitħabbat iktar minnkom. Aħna fiċ-ċokon tagħna, fiduċjużi fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, fil-qawwa tal-Verġini Marija li minn dan is-santwarju tagħha tixħed fil-qlub tagħna entużjażmu kbir, faraġ kbir. Ejjew nilqgħu is-sejħa tagħna u l-eżempju sabiħ tagħha illi noħorġu minn hawn u nkunu dejjem nies illi nfittxu lill-oħrajn ħalli waslulhom il-ferħ tal-Vanġelu. Nitolbu. Issa nitolbu għal ħtiġijiet l-ewwel nett tal-Papa, tal-Missier tagħna l-Papa, ħalli il-bambin jisilfu ħafna saħħa, ħalli jkompli evanġelizza speċjalment bl-ispirtu umli tiegħu, bl-ispirtu ta' mingħajr pretensjoni ħrajni hawnhekk u tolqotna s-simpliċità kbira u tnebbaħna il-faqar spiritwali tiegħu biex aħna nimxu wara il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu. X'kien jgħid San Ġorġ it-tieni missier tagħna? Mhux li kien id-dinja kollha timxi wara l-Vanġelu qaddis tiegħek. Nagħmlu dejn ukoll it-talba tagħna. Nitolbu għal dawk il-persuni li semmejna fil-bidu tal-Quddisa u persuni li ġorru intom f'qalbkom. Nies li għaddejjin mit-tiġrib tas-saħħa. Żewġ persuni partikolari, waħda qed tissir l-operazzjoni llum
u bniedem ieħor telaq dalodu biex jibda il-kura barra minn Malta. U f'pajjiżna stess diversi nies jitolbu ħafna lil Madonna ta' Pino biex ittihom is-saħħa, biex ittihom il-farax. Ħajjatu xied anke waqt it-tbatija. Aħna nitolbu għal fejqan tagħhom l-ewwel speċjalment l-ommijiet żgħar tagħna, nitolbu ħafna għalihom għax huma utli fil-familji tagħna. U meta tiġi nieqsa, il-familja tbati ħafna. Nitolbu ħafna lil Madonna ħatati s-saħħa fejn hemm il-mart, ħatati id-dab ta' Bina Ġesu fejn il-familja tbedet mill-kelma tal-Alla. Ħassaħħaħu kollina biex tagħmilni iktar konvinti mix-xandir tal-kelma. Ejjew npoġġu dawn it-talbiet tagħna fil-qalb tal-Verġini Marija. Imbagħad wara nżommu ftit ta' skiet ngħidula talba flimkien. Ngħidula bil-qalb. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nagħmilkom avvejs xkejken, intom tifhmuni għax devoti tal-Madonna. Kun nhar terba hawnhekk qed isir ġbejr speċjali biex titkompla din id-dar għażiża li jinbniet hawnhekk fil-bidu tas-santwarju għall-irtiri. Id-direzzjoni tal-Knisja qiegħda titlob li għalmenu min ikun jista' mhux kulħadd, min ikun jista' għallum biss jekk jogħġbu jitfa' €1. Il-ġimgħa l-oħra b'din l-inizjattiva nġabret is-somma sabiħa ta' €560. Il-ġbir li qed isir fl-Erbat tal-Madonna sa jmura tkomplija tad-dar tal-irtiri. Nirringrazzjakom. Semmo fliġ l-altar tiegħek, għalja ta' ferħta għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'talba ħerqana ġieli jistħoqlok hawn għadu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġini Mqaddsa Marija, Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuqqaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġini Mqaddsa Marija. Din hi l-qaddejja umli tiegħek li laqet it-tħabbira minn fom l-Arkanġelu Gabriel u nislet fil-ġuf safi tagħha il-prinċep tas-Sliem Ġesu ibnek Sidna. Din hi dik l-omm li frabta sħiħa mar-rieda tal-Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hi d-dixxiplu ta' Kristu illi talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għall-miġja tal-Ispiritu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-Missier. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewi tular, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew samma tiġi fil-glorja għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokuntana nitolbu lej l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fl-irwieħ ta' Ġorġa Mikallef u Mari Ġwan Borġ u Luis Tabone illi joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu u s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Wasanna f'dal moment illi sa nitkellmu direttament mal-missier u għandna ħafna x'ngħidulu kif konna nitkellmu dwar ix-xewqat kollha tagħna dwar il-ħsibijiet kieku għandna lista twila. Imma aħna nixtiequ nesprimulu l-imħabba tagħna b'tannieqa ta' mħabba billi ngħidulu grazzi tal-li jaħfrinna kontinwament u jħobbna u jġeddidna. U din l-imħabba naħna nesprimulilu mhux għalina biss, imma anke f'isem dawk li huma eżis għalina li nixtiequ li jirċievu minn għandu it-tannieqa tal-imħabba. Fidi qawwija ejjew niftħu jdejna lejh u ngħidulu bil-qalb missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dunubietna bħal ma nafru lil minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek. Il-paċi fi żmienna, tolbu għal-paċi fl-Ukranja. X'inkunu meħlusa minn kull tiġrij, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom mislim nagħtikom mislim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha stimulaqda illi inti trid fija int li tgħix fis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Rigal sabiħ tal-Knisja li s-saċerdot jatina f'isem il-mulej. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu din il-paċi bil-qalb lil xulxejn. Ħaruf talla li tnekki id-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu. Danu il-ħaruf talla, danu li jnekki id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nalu lil-mulej. An ersu uddimu bil-fer rintamafalna, ħananu an jaġdida lil-sidi sema u l-ard. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nalu lil-mulej. Jifirħu l-muntani, jifirħu s-siġar kolla, jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulej. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nalu lil-mulej. Jisebbu lil-ismu la safar tal-erili, bil-ismu jisebbu l-kwikeb bil-fjuri tal-idi. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nalu lil-mulej. Ħanannu fuq l-arba jiseb tal-awatiju, ħanfarru l-kobor talla mal-kanta lil-lili. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nalu lil-mulej. Ħanejdu l-ġogratorja sabiħa lil Marija Assunta mtella s-sema kitba ta' Ludovik Mifsud Tomasi. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex lilek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nitolbu. U għalla s-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-wahdini li biħt qarbinna ferħana fġieħ il-Verġni Marija Ommu ikun għalina ta' ġej tal-ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana Marija o kemi dolejju dak ismet sabi kem toħrot qawwija il-kelma min qalbna bit-tamani ta' qalbna jatik l-akbar ġid intlaċqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqiet tlontar min ħalqet bik min li kull żmien ikun infakkar Ġesu Kristu.